Thank you.
Presenta al Messiro, tale bene, tale Spirito Santo. Amen. El pace macum. Hoti e unar fortiit na bishnit heio taieb. Palin celebrau il misteri addisa. On offro din udisa frussa suffragio ta Oliver Frigiri. Nis allalla li sta collo shulilkom huti. Lien adnibt hafna bil sib, bil klim, bil emil. O bille halleid mirieti, tia tiai, tia tiai, blagbar tia tiai. Alek niklop li l-imqazza Maria dejjem Vergni, li l-anġel għaddisin kolla u li l-komhuti, biex titolbu għalija l-mulej għalla tana. Jeħenna li nalla li jista kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajata dejjem. Tolbu. U Alla ta' dejjem li dejjem taħfer u tħen. Fiċċo kontana nitolbu għall-qaddejti jak Oliver li fħajtu emmen u tama fik. U li jinti l-lum u oġwa kissejjaħlu minn din id-dinja għal għandek. Għatih li jidħol fejni darna tassew biex jitenna. U jifraħ bik għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu sidna li u Alla, u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-erf, imma l-erwieħ tal-ġusti huma fidejn Alla u l-ebda tbatija ma tilħaqhom. F'għajnejn il-boloħ deru mejta, it-tluq tagħhom stajluh b'telfin, u l-qerda tbiedet tagħhom minnha. Iżda huma qegħdin fi slim. Għax għalkemm f'għajnejn il-bniedem deru maħqura għandhom tama sħiħa fil-ħajja bla tmiem. Wara ftit ta' tbatija jiksbu ġid kbir. Għax Alla ġarrabhom u sabhom tajbin għalih. Paddeb fin-nar ġar barrabhom u laqgħhom bħal vitma maħruqa kollha għalih. Meta Alla jiġi għalihom huma jiddu bħal xrar tan-nar li żeġ falqa bil-qasab. Jagħmlu ħaq mill-ġnus u jaħmu fuq il-popli u jkun il-mulej is-sultan tagħhom għal dejjem. Min jittama fih jifhem is-sewwa u min jemmen fih jgħix miegħu fil-mħabba għax it-tieba u l-ħnina hemm għall-magħżulin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. As-salm responsorjali ngħidu flimkien. Twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna,
maħallasniex skont maħaqna ħżunitna. Najdu flimkien, twajjeb u ħanin il-mulej. Bħalma jħen il-missier għal-uliedu, ek jħen il-mulej għal-minandu l-biza tijaw. Għaxu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Nejdu flimkien. Bħal ħaxix il-ħajja tal-bniedem, bħal fjur fil-raba, ek jikber, ta' diz-ziffa minn fuqu u jispiċċa u ħadd aktar ma jara fejn kien. Nejdu flimkien. Imma tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' uliet uliedhom ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-praċetti tiegħu u jħarsuhom. Nejdu flimkien. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Aħna nafu li jekk din it-tinda tal-amara tagħna fl-art tiġġarraf, aħna għandna dar oħra, maħduma mhux bl-idejn, imma xogħol ta' Alla għal dejjem fis-sema. Aħna dejjem qalbna qawwija. U nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem, nibqgħu il-bogħod mill-mulej. Jeħtieġ li l-koll kemm aħna nidru quddiem it-Tribunal ta' Kristu. Ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj bil-ġisem. Il-kelma tal-mulej. Aħna pajżana tas-sema pajjiżna. Minn hemm bil-ħerqa nistennewh jiġi. Is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Dawk kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra, għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batni. Issa r-rieda ta' min batni hija din, li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din jieta bil-ħaq ir-rieda ta' missieri, li kull min jara lill-liben u jemmen fih, ikollu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej.
palma jħen il-missier għal-uliedu, ekke jħen il-mulej għal-min għandu l-bizatiju. Għaxu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Is-salmi huma ġabra ta' poeżiji li fl-osservazzjoni li għamel il-Papa Girgor il-Kbir bihom Alla nqeda biex jagħtina għodda ħalli nkunu nistgħu infaħruh, nitolbuh, ingergru miegħu, nitolbuh l-għajnuna. Oliver xorob għatiħ minn l-għajn safja tal-kelma ta' Alla. Li parti kbira minna hija letteratura straordinarja. Hemm espressjoni mill-iktar għolja tal-poeżija li ħolqot l-umanità. Dan il-każ tal-kelma tal-Alla hija poeżija imnebħa u aħna nsejħulha addirittura il-kelma ta' Alla, Verbum Dei. Oliver kiteb xi poeżija jew tnejn. Minflok nagħmel ħafna fotokopji biex insalva xi siġra jew tnejn, ġibt il-volum li għalija huwa teżor prezzjuż tal-poeżiji miġbura tiegħu. U kif tafu, inqraw xi wħud minnhom anke l-università fit-tislima li natatlu fl-ambjent li tant ħabb u li permezz tiegħu tant resaq lejn imħuħ u lejn qlub. Fit-tislima li natat l-università inqraw u ġew anke strumentalizzati uħut minn dawn il-ħajku. Oliver kien jaf li l-poeżija, il-maturità, l-erf jgħaddu mill-arbiel ta' tbatija. F'waħda minn dawn il-ħajku jikteb bid-dmuħ tissaqqa kuljum il-mistoqsija u kuljum tikber. Il-mistoqsija. U kien jaf ukoll li l-erf ifisser li mhux bil-forsi kollok risposta għall-mistoqsija. Imma li tkun kapaċi tagħmilha huwa ġiġa don. Imut poeta kiteb. U rajħ iħalli xkora ta' sentimenti. U aħna illum bħala nazzjon, bħala Maltin, parti minn din li xkora ta' sentimenti li ħallit waraj għall-mewt tal-poeta Oliver. Ħabb lill-omm li tatna isima. Imma kiteb ukoll li mħabba tinżel mill-omm għat-tfal bil-ħeffa biex titla tbagħti. U din il-ħajku ta' Oliver nixtieq li nuża' bħala spunt ta' riflessjoni għalina li rċivejna mill-eruq tagħna l-imħabba tal-omm li tatna isima. L-imħabba li fl-erf ta' Oliver tinżel mill-omm tfal bil-ħeffa. Imma biex titla. Biex aħna nitgħallmu tassew inħobbu lill-art li tatna isima. He, dik l-imħabba jgħid Oliver tbagħti biex titla. Tbagħti biex aħna
u li t-Malta nitalmu tassew inħobbuha. U dan l-erf ta' Oliver ġi minn don kbir ta' osservazzjoni tal-umanità. L-umanità, un-immaġin anke li l-nifsu meta kien iħares fil-mera, tallem japprezza bċerta ironija, imma wkoll b'simpatija kbira. Palma jgħid is-salm kien jaf minn xi x'aħna maġunin. U għalhekk kellu polemika ħelwa ma' Darwin li jgħid u prova li aħna imnislim ix-xadini, għax mid-dera Oliver kellu rispett kbir lejn ix-xadini. U f'wieħed mill-ħajku tiegħu jikteb qablu x-xadini li ma jilqgħux lil Darwin fir-razza tagħhom. Ħadu għalihom ix-xadini meta ħarsu lejn il-bluha u l-ħmerijiet tagħna. Kemm huma b'satas dawn ix-xadini jikteb, jagħmlu eżatt bħal bniedem. Imma f'din id-daqqa li tinfidlek qalbek hemm ukoll umorizmu li jerfek, ma jweġġakx imma bħall-iskalpell tal-kirurgu jolqtok biex ifejqek. Għax wara kollox il-profeta u kollu poeta, u l-poeta huwa wkoll profeta. Il-profeta huwa dak li kellimna fi sem ideali kbar u li fostna ħafna drabi inħossuh preżenza skomda. Imma meta jgħaddi l-istaġun tiegħu nirrealizzaw xi tlifna. Xi ħadd li b'imħabba kellimna bil-verità, bl-onestà intellettuali, bl-umiltà ta' ħabib, imma bil-kjarezza ta' min jara u jifem. Himminnhom iddeskriva ruħu bħala bniedem li tallem ikun moderat, għaliex tallem iħares lejn dak kollu li jinseġġ ir-ruħ u s-soċjetà Maltija u japprezza d-dawl u d-dellijiet, imma ma nafux jiddemonizza lil xi ħadd. Jitkellem ċariva, iweġġa qatt. Aħna ltqajna hawnhekk dan it-tempju majestus biex nagħtuh tislima nisranija. Il-Knisja f'Malta hija grata lejn Oliver tal-patrimonju kbulli ta' flanjiet reliġjużi li aħna inkantaw ta' spiss fl-istaġuni liturġiċi tagħna. Kiteb innu sabieħ tal-offertorju fil-quddiesa tal-mejtin li jiġbor mhux biss il-fidi tagħna imma wkoll il-fidi tiegħu. Aħna nemmnu lil-mewt ta' ġisimna mhix il-erda li twassal fix-xejn. Mhix ħafifa mulej din il-firda, iżda kelmtek tixelna bil-ferħ. Tħallinix imniktin nibku l-erda tal-ħamna li jerġa' jsir trab. Il-mewt tagħna iddaħħalna fir-raqda li troddilna mill-ġdid il-mistrieħ. Imla ħsiebna bil-ferħ tal-ġejjieni u mexxina fit-triq tal-qawmien. Għax il-mewt mhix it-tmiem iżda l-bidu ta' ħajjoħra sabiħa bla dmuħ.
inti wetna mulej li se tassis u tfarraġna fir-raqda tal-mewt. Inti rbaħt fuq il-mewt u aħna bħalek qed insaltnu rebbieħa bla tmiem. Illum Oliver iltaqa' ma' sidu, iltaqa' mar-realtà vera li fittex dik il-mistoqsija li tħallik sieket bla risposta. U jiena nixtieq insellem lil Oliver billi nissellem il-kliem, nissellef il-kliem li kitepu fit-tislima tal-Maltin mal-Apostlu missierna Paolo. Dak il-kapolavur ta' patriottiżmu vera li huwa Paolo ta' Malta, din il-poezija twila, dak l-oratorju li kebbes bit-tama tan ġenerazzjonijiet, ibqa' magħna il-mulej batek fostna. Ibqa' magħna fimnih l-Alla tiegħek. Ibqa' magħna biex tfehmna l-ġejjieni la titlaqx lil din l-art. U Paolo jirrispondi bħalma jirrispondi Oliver ir-Rum, hemm tri oħra tistennieni. Il-mulej irid nimmur, la tibżowx, se nibqa' magħkom dejjem, dejjem fil-futur. U permettuli nagħtih tislima personali. Offro is-sema gris li jibki x-xita. Leħnek ekkibi qeb fid-dell tax-xitwa. Iżda kidbitek ġwejda għarfa ħelwa venvnet fil-qalb tal-Malti blaċċa l-ħajja. Ersaq lejn id-dawl ilena ta' kien sidek. Ruħek tistrih fis-sliem, qalbek filena. Qatt ieħor mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħ fis-sliem. L-aħu eżis, imdawlin msaħħim il-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tal-Knisja kollha biex ikompli mexxuna fuq il-passi u tal-im tiegħek kif tixtieq int, nitolbu. U Alla Missier li tista kollox, illum minn ġbarna hawnhekk flimkien, u minn qalbna nitolbuk għall-mejtin kollha, speċjalment għan-nannu Oliver. Hu ħsiebu lqgħu f'ħdanek, nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. U mulej ħanin, minn qalbna nitolbuk biex inti tagħti s-sabar lill-familja kollha tagħna, b'mod speċjali lill-mamma u lin-nanna. Nitolbuk tiqaf magħna f'dawn il-mumenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħti l-premju ta' dejjem lill-irwieħ kollha ta' qrabatna, għax inti biss għandek is-seta' li tagħmel dan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O mulej, nitolbok tajn lilna li għad nażar sabiex nikbru fl-erf tiegħek,
L-erf li dejjem fittex fħajtu nannu Oliver. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. U għalla li tara fil-ħsibijiet u xewqat tal-bnedmin. Il-qadawn it-talbiet tagħna. U kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina. Saħħaħna biex nintelqu fidejk u nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti. Bi Kristu sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċċo kontana Mulej se nofrulek il-vitma tas-salvazzjoni għal qaddej tiegħek Oliver li kellu fidi sħiħa fibni. Tal-qawmina li ek li aħna l-kem mimniktin għax nafu li għanna mmutu nitfarġu bil-weda ta' ħajjoħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik missier
il-ħajja ma tintemx imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja li namara għal-dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċi tas-sema, intennu ninlu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla qiegħda. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Għaddi stassewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddi salek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, rattil ħajr, qasa, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu ukulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rattil ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patt il-ġdid li jibqa' għaldej. Id-dem li jxerre tal-ikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan un misteru tal-fidi. Kul nar marini plumin dal hofs, kul nar marini shorbumin dal kalci, in habrul melti et kole, samatici. Alek aħna unnamlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Urrodu lek ħajra xoġbok til-qana hawn u d-dimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wet taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Oliver li llum oġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għameli kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għall-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll. Il-wirt tal-ħajja ta' dej. Flimkien mal-Veġni Mqatsom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu ma Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesù għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wied jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli trid int kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna għalma naħfru lill-minu ħati għalina. L-addaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbu kumulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesù Kristu. Mulej Ġesù Kristu li għad lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarris lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma. Għattu. Quid olis peccatabum mi, miserere nobis. Agnus Dei, quid olis peccatabum mi, miserere nobis. Agnus Dei, quid olis peccata mundi, dona nobis pace. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
nitolbu. Mulej Alla tagħna ibnek fis-sagrament tal-ġisem imqaddes tiegħu. Ħallilna l-ikla ta' qabel it-tluq tagħna mid-dinja. Fil-ħina tiegħek għamel bis-saħħa ta' din l-ikla, huna Oliver jasal għall-mejda ta' dejjem ta' Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħuti eżis. Tan sara li aħna nagħmlu dmirna lejn dan huna Oliver li ħallina. U d-dimalla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem dajjef ta' huna li aħna sejrin inrodduh lill-art jerġa' jqawmu qawwi u sħiħ fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-ruħu filgħena tal-maħturin tiegħu. Ħajħenna lih f'jum il-ħaq, jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijietu kollha. Jerġa' issa jitħabbeb mal-missier u jerfgħu fuq spallejh ir-rajiet tajjeb. Ħajnaqgħet mal-irwieħ qaddisa li qegħdin madwar is-sultan ta' dejjem biex jistħoqlu sehem mal-qaddisin u jitenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla għajnuh, Anġli tal-Mulej ejjew il-qoh, ħudu magħkom lir-ruħu flimkien wasluha quddiem Alla l-għoli. Ħajlqak Kristu li sejjaħlek għal warajh. Ħajqeduk l-anġli fi ħdan Abraham. Ħudu magħkom lir-ruħu flimkien wasluha quddiem Alla l-għoli. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddililu wasluħ u d-diem Alla l-għoli. Thank you.
Missir l-aktar ħanin, nirrikmandaw lek ir-ruħ ta' ħuna Oliver. Aħna għandna tama qawwija li hu bħal daw kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu għad jerġa' jqum għall-ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna nrodu lek ħajra l-ġid kollu li int fawwart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu. Bħala sinjala lina ta' tiba tiegħek u ta' xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħnina tiegħek, għati widen għat-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għall-qaddej tiegħek. Għamil li aħna wkoll li għadna hawn infarġu lil xurxin bi kliem ta' fidi. Sama l-kol flimkien niltoqgħu ma' Kristu. U hekk inkunu għal dejjem miegħek u madan ħuna bi Kristu sidna. Qatt jieħom ulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħ fis-sliem. Oliver, Aziz Oliver. Dinja l-ewwel darba li qed nindirizzak b'ismek. Naf li kont tiddejjaq ħafna x'kont insejjaħlek prof. Kull darba li kont insisti li nsejjaħlek b'ismek, kont inkun mejjed biex infakrek li int kont tagħmel l-istess lil dawk li jalmuk minkejja li biżmien studjajt u ħdimt daqshom u forsi anke iktar minnhom. Int stess kont qed li dan. Imma llum se nsejjaħlek b'ismek kif dejjem xtaqt. Bliema kappell se nsellimlek. Bħala ex student tiegħek, bħala xi ħadd li prova jimxi warajk fl-istess triq li mxejt int, bħala kollega.
Jew forsi għandi nsellimlek bħala ċittadin, bħalek, ta' dan in-nazzjon li tant ħabbejt, tant ħdimt għalih u tant inkwetak. Int dejjem istlilek innifsek l-ewwel nett bħala ċittadin komuni, raġel mixi għalhom it-triq bħal Karlu Magnu, dejjem iħuf, idur u jiddiskuti mal-kelb, jew aħjar dejjem jiddjaloga miegħu innifsu u jirraġuna biex joħroġ l-idejat li huma tant profondi bi kliem sempliċi u biex jaqsam ma' min jiġi sempliċità profonda ħafna. F'daw l-aħħar jiem ħafna nkluss jien tellgħu fil-wiċċ il-memorji li għandhom tiegħek. Ħafna minna ftakarna sentenzi sħaħ minn dak li kont tgħidilna. Fost il-ħafna talenti tiegħek kien hemm din il-kapaċità li żżomm lin-nies jisimgħu anke jekk ma jaqblux miegħek. Aktar għax waħda mill-affett li tispikka fik, Oliver, hija l-fidi. Minix nalludi għal-fidi reliġjuża biss, imma għal-fidi li dejjem tesprimi f'pajjiżek u fil-poplu tiegħek. Fil-qawwa tal-arfien u fuq kollox il-qawwa tal-letteratura. Dejjem ċert minn dak li tgħid u dejjem elokwenti meta tlisnu. U sadattant, dejjem tħajjar u tħeġġeġ lis-semmija lill-istudenti tiegħek biex jgħidu tagħhom ukoll biex imerruk. Madankollu għalija mhix ħaġa faċli nitkellem fuqek, wis aktar f'din l-okkażjoni tal-lum wara l-ħafna kliem sabiħ li ntqal dwarek dawn l-aħħar jiem min-nies li kienu eqreb tiegħek. U terġa' huwa aktar diffiċli titkellem dwar xi ħadd li l-kliem jildu ma' kull nifs li jieħu kull pass li jagħti. Minkejja l-passjoni li għallimtna biha u din l-ossessjoni li għandek bil-kelma u l-insistenza li taddi l-istess qawwa lilna mhux l-istudenti kollha tiegħek waslu fejx taqthom int, u għal daqstant Oliver se jkolli nuża kliemek stess biex ngħid jew aħjar ngħidlek xi ħaġa dwarek għax hekk intlabt li nagħmel. Darba inti ktibt li Oliver nistgħu naħsbuh li huwa warda mingħajr isem li tinħasat minn bidwi alienat. Rid tgħidilna dakinhar li tant int insignifikanti li biku mingħajrek konna se nkunu l-istess. Il-ħadd li għadda Oliver, ismek kien fil-paġna ta' quddiem tal-gazzetti kollha, bittri kbar u wiċċek kien hemm ukoll aktarx iħares dritt f'għajnejna. Ara l-bnadar tniżlu mezz-żasta. U qegħdin nagħmlulek din il-festa kif jgħidu l-Maltin ta' ċerti nħawi f'San Ġwan fejn l-imsibaħ għandhom ftila u ċnieser idaħnu l-inċens. Int bżajt ukoll li Oliver nota muta. Imma mhur għoddhom dawk il-versi mimlijin kelmiet li int rassejt kemm flaħt u fl-istess waqt ħallejthom jintreħew ħilsin. Anki f'dak il-post fejn fjuri ma jikbrux spiċċaw itennu kliemek tiftakar. Pellegrin devot kemm trid, imma triqtek qatt ma tlifta. U stajt imxejt fil-kwiet jew dritt flimkien ma ċerbru għafzew il-fejn trid tmur u l-fejn trid tasal. Int, Oliver, le m'intix petala tal-imoddi imma fjura sħiħa li għadha friska u hekk se tibqa'. Qablek kien hemm poeti li ma ta' kasom ħadd u ħadd ma jafx isimhom aktar. Niftakrek titħassarhom u tweġġaħhom waqt il-lezzjonijiet tal-ħamis filgħodu. U warajk se jkun hemm ħafna aktar bħalhom. Int, għal kontrarju, jafu bik bosta, kollegi, kittieba, studenti u fuq kollox l-aktar importanti, ċittadini li issimhom ma tafux imma jafu tiegħek għax tkellimt bil-lingwa tagħhom int u tuża dik partikolari tiegħek. U Oliver, anki l-politiċi hawn illum.
ma rawkx kif bżajt dubbina fitta jew dudu li jitaffeġ bl-ħsieb jonkwiet ta' xejn b'indifferenza? Għal darba ħajkolli ngħidlek, Oliver, għal darba mort żmertx. M'intix dak li bżajt jew ħsibt li jaħsbu fuqek. U fl-aħħar netserraħ rasek li r-razza tiegħek bis-saħħa ta' nies bħalek mhijiex se tkun estinta. F'dawn l-aħħar tliet ijiem ħafna iżżewk ħajr ta' dak kollu tal-ħafna li tajthom. Kif ta' fint, biex nuża frażi li tgħidha l-ħin kollu li l-min ikun jisimek anke jekk qatt ma jkun sema b'dak li qed tgħidlu. Fit-tmiem ta' ċelebrazzjoni id-drawwa ili jqum xi ħadd u jiżżi ħajr lil dak li jkun u llum Oliver dak li qegħdin nagħmlu. Imma qabel nagħlaq irrid nirringrazzja lilek Sinjura Eileen u lilek Sinjura Sara. Aħna ħadnilkom lil Oliver anki llum fil-funeral tiegħu. Tul ħajtu kelkom taqsmuh magħna u nħoss li jekk il-poplu se jibqa' grat lejn Oliver bħala kittib, ħassib u ċittadin u dak m'għandi ebda dubju li se jiġri. U għaxira wkoll li jkun grat lejkom talli aċċettajtu li sallum stess Oliver ma jkunx tagħkom biss. Grazzi Sara, grazzi Eileen. U issa Oliver aktarx li nistgħu mmorru wkoll kif xtaqtna int sal-bar tal-kantuniera. Nixorbu l-poezija tiegħek sa ma niskru b'dak kollu li nsiġt matul iż-żmien. Perswas li se nkomplu l-legilgu dan il-grokk għal sekli. Jekk jew hekk il-lejla kif għamilt minn duqbatt il-pinna f'idek u mlejt is-swaba kollha l-inka se tħallas int. Għax hekk, hekk biss ikun poeta. Grazzi Oliver. Ħażla ta' ħajku mill-ġabra il-kliem li tgħidlek qalbek ta' Oliver Friġieri. Trid tifhem ħolma. Qalleb fid-djarju moħbi li kitbet qalbek. Tqiela l-memorja. Għalhekk il-bniedem jgħotor aktar malli jikber. Meta li l-qalbek tkellima u tibqa' sikta, stenna t-tmiem riesaq. Il-qalb tixxaqaq kuljum ftit ftit u fl-aħħar maqsuma ċedi. Tistax iż-żejjed fil-baħar fond ta' qalbek, ma tafx se jitla. Meta titkellem tinduna kemm hemm ħwejjeġ li m'għandhomx kelma. Iħoss il-kelma. Kif tidħol fik tirbombja ma' ruħek kollha. Biex tisma' l-Alla kull meta jkellmek, darri lil qalbek tiskot. Jekk poezija ma tiktibiex, il-qasma ta' qalbek tikber. Saret l-autopsja fuq il-poeta u sabu qalbu maqsuma. Biex jibda jikteb, poeta issin il-kelma ma t-tarf ta' qalbu. Imut poeta u l-poeziji tiegħu jikbru fuq qabru.
x'inhu l-poeta? Għasfura ngħid li fl-aħħar tgħallem kif jikteb. Ma ssibx lil Alla fil-katedral jekk tonqos li ssibu f'dudu. Staqsejt lil Dudu jekk jafx minn ħalqu. Għalli xi ħadd li jħobni. Tinsiex niltaqgħu f'kull każ fil-bib tal-ġenna, Aziz kelb tiegħi. Kemm huwa maġġel dal-funeral, il-ħajja ħliet ħin biżejjed. Fil-bib tal-ġenna hemm kju Maltin jistaqsu għall-qaddis tagħhom. Ħaruf u tigra manqina l-ewwel darba, hekk tkun il-ġenna. Staqsejt lill-ommi kif tkun il-ġenna u qalt li xtaqt li ġejt qabel.